Fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena kien hemm 1200 rapport inqas ta' serq lill-Pulizija meta mqabbel mal-istess xhur tas-sena l-oħra. Bejjannar u Awwissu tas-sena l-oħra saru 4344 rapport, iżda fl-ewwel 8 xhur ta' din is-sena saru 3128 rapport. F'aktar ħidma tal-Pulizija Maltija ġew arrestati u tresqu l-qorti l-akkużati kollha fis-sitt delitti li ġraw din is-sena. Fix-xahar ta' Awwissu naqsu b'16% r-reati meta mqabbla mal-2019 u bi 15% meta mqabbla mal-ewwel 8 xhur tas-sena. Il-Ministru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali Byron Camilleri qal li huwa sodisfatt bix-xogħol tal-Korp tal-Pulizija b'mod partikolari bir-riżultati li nkisbu fl-ewwel 8 xhur tas-sena. Bħala gvern sar jibqgħu isibuna hemmhekk sabiex ninvestu fil-korp mhux biss investiment materjali, iżda wkoll investiment fit-taħriġ tal-ħaddiema tal-Korp tal-Pulizija sabiex ikonna uffiċjali aħjar u anke nkunu nistgħu nagħtu l-aħjar riżultati lill-familji Maltin u Mewġin.